Għalsa noħra l-imdina qed terġa' tgħix iż-żminijiet li mgħoddija waqt il-Festival tal-Medjuevu. Dan il-Festival din is-sena qed jiċċelebra l-10 sena tiegħu u għal senoħra qed jiġbed leh numru kbir kemm ta' Maltin kif ukoll ta' turisti. Temporanjament m'għadux ir-renja skiġġu għall-belt tal-imdina, dan hekk kif ħadet nifs medjevali. Kull min jiġi hawnhekk dawn il-jumejn tal-Festival jista' jimraħ lura lejn is-sekli 14 u 15 kif kienet l-imdina dak iż-żmien. Dan hekk kif it-toroq huma mimlin kavalieri, ħaddiema u personaġġi ta' dak iż-żmien. Tul it-toroq tal-imdina, wieħed seta' jara wkoll bosta bejja tal-artiġjanat li wkoll kienu libsin kostum medjevali waqt li kienu qed ibjgħu l-prodotti tagħhom. Għal b'dawn il-bejja ltqajna ma' Dorin Vella li kienet qed biħħi twapet minn suġa tradizzjonalment. Hija spjegatilna kif ir-raġel tagħha u wieħed minn żewġ persuni f'pajjiżna li għadu jaqla lejxin tiegħu mis-sena tal-insiġ. In-nies ifittxu anke xi saw il-djar li fuq stil antik u anke jħaltu l-modern mal-antik huma prattiċi ħafna xi nħasslu ġifieri u jfittxuhom. Sinċerament ma tantx baqgħu, ir-raġel jekk wieħed mill-ftit li baqa' li jagħmlu bħala xogħol tiegħu mhux bħala hobby, ġifieri is-sena qiegħda tmur. Wieħed seta' jara wkoll attar reenactment storiċi dan fil-waqt li l-grupp Taljan kompanja la ġostra li doq mużika medjevali, etnika u siċiljana kompli jagħmel l-atmosfera waħda interattiva e kif bosta Maltin u turisti spiċċaw jisfnu mal-mużika tagħhom. Matul il-ġurnata tal-ħadd wieħed issandu l-aħħar opportunità li esperjenza l-ħajja medjevali ġewwa l-eqdem belt kapitali ta' pajjiżna.